Waqt taħdita interessanti dwar l-isfidi u l-opportunitajiet li għandhom in-nisa fl-intraprenditorjat, spikkaw ir-rimarki ta' Sharon Cusens, Maltija li għamlet żmien twil taħdem fil-Ġermanja u f'dawn l-aħħar sena u nofs bdiet topera f'Malta permezz ta' kumpanija li waqfet fil-qasam tal-ospitalità. Il-kumpanija li tmexxi Cusens hija istituzzjoni edukattiva li ġib studenti barranin jitħarġu fuq diversi ħiliet waqt il-btajjel tagħhom. Jiena sibt xena pożittiva ħafna għajnuna, ġibna 3 funds mill-gvern u mill-EU. L-affarijiet jimxu malajr in a matter of months. We apply for a fund, we get it, u il-funds għajnuna ħafna, infatti għalhekk ġejt hawn illum, għax illum qed jitkellmu fuq iċ-challenges u jiena nixtieq ngħidilhom li hemm ħafna għajnuna biex ma jaqtawx qalbhom, għax kieku ma kontx Malta, ma kontx inkun fejn qiegħda llum, jekk kont il-Ġermanja, jekk għamilt l-istess il-Ġermanja, żgur ma kontx niġi daqshekk il-qudiem kif ġejt dis-sena u nofs Malta. Spjegat kif pajjiżna jgħin bisħieħ permezz ta' inizjattivi magħrufa bħala startups li jgħinu n-negozji jibdew l-ewwel passi tagħhom. Għal darb'oħra reġgħet qablet lil pajjiżna mal-Ġermanja, pajjiż meqjus b'saħħtu immens fl-Unjoni Ewropea. Saħqet li l-gvern daħħal miżuri mhux biss favur it-tkattir tan-negozju, iżda anke favur il-familja fosthom is-servizz taċ-childcare b'xejn. Però jidher li hawn ħafna support li meta nagħmel il-comparison mal-Ġermanja ma kellix daw meta tfal tiegħi kienu żgħar, kont nixtieq li kelli daw l-affarijiet li qed naraw Malta, ġifieri n-nisa are not being held back. Sharon Cusens tkellmet f'taħdita li nfetħet mill-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona li saħaq li pajjiżna qatt fadallu x'jagħmel biex isaħħaħ l-istrutturi meħtieġa sabiex in-nisa ma joqogħdux lura mid-dinja tan-negozju. Ma dan ingħaqdet il-Kummissarju għas-Simplifikazzjoni Rożien Kotajjar li saħqet dwar l-opportunitajiet indaqs li dan il-Gvern irid jagħti f'kull qasam fil-pajjiż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.